Jekk jiena nkun kap tal-partit, allura se nagħmel il-qabża mill-kliem għal-fatti. Fejn minflok aħna nitkellmu bir-retorika, minflok nitkellmu fuq is-sabiħ, inwettqu dak illi hemm meħtieġ. U allura iva, irridu naraw li n-nisa jimxu l-qudiem, irridu naraw li l-ħaddiema jimxu l-qudiem, irridu naraw li l-anzjani tagħna jimxu l-qudiem, imma iva irrid li l-lum qiegħed batut bis-saħħa tal-politika li nagħmlu ikun jista' jimxi l-qudiem jgħix ħajja aktar dinjetuża u ħajja ta' serħan ta' moħħ. Dan kien il-messaġġ li wassal l-avukat Bernard Grech fit-tmiem dibattitu bejn iż-żewġ kandidati għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Għalfejn qed nagħmluh da? Qed nagħmluh mhux biss għal pajjiżna għaliex aħna nemmnu illi pajjiżna għandu jingħata ir-rikonoxximent u l-ġieħ mixtieq billi aħna nkunu ċittadini denji tiegħu imma wkoll nkunu kburin b'dak u bil-post fejn aħna ngħixu imma għaliex ukoll intkom il-ħajja tagħkom tinbidel u tmur il-qudiem hekk kif dan il-pajjiż jerġa' jingħata ir-rikonoxximent u l-kredibilità meħtieġa. Bernard Grech tkellem dwar laqda fil-partit fejn saħaq li biex ikollok laqda jrid ikollok rispett u dialogu b'impenn li tirrispetta lil kull individwu u saħaq li din trid tkun xi ħaġa ta' kuljum fejn kulħadd iħossu parti mit-tmexxija u jkun hemm pjan li jirrikonoxxi li kulħadd huwa neċessarju li flimkien nistgħu noħolqu politika li tagħmel il-ġid. U saħaq li jekk ma jkollokx għaqda ma tista' tibni xejn għax ħadd ma jitħajjar jersaq lejn il-partit. Irridu naħdmu fuq dan u nġibu aktar nies lejn il-partit, mhux biż-żgħażagħ. Irid ikollna l-kredibilità biex in-nies iħossuhom komdi jersqu lejn il-partit. Il-partit se jkun b'saħħtu, se jkun organizzat. Ejjew nibdew millum għal Bernard Grech. Il-kandidat għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista qal li poġġa ismu sabiex jagħti servizz lill-partit u lill-pajjiż. Bernard Grech saħaq li għal kontra tal-Partit Laburista li nħataf u ħataf l-istituzzjonijiet u jrid jitkellem fuq dak li jolqot lil ħaddiema li l-gvern nesihom. Jekk jingħata fiduċja, Bernard Grech qal li se jaħdem biex jagħti kredibilità ħalli l-partit joffri soluzzjonijiet biex ikun gvern alternattiv. Mistoqsi x'tip ta' Partit Nazzjonalista irid, Bernard Grech wieġeb li l-partit kien imwaqqaf biex iħares l-interess ta' kulħadd u saħaq li jrid ikollna kuntatt kontinwu man-nies u ngħixu d-tbatija tagħhom. Mistoqsi dwar l-aħħar aħbarijiet fil-konfront tiegħu, Bernard Grech qal li fil-kwistjoni tal-istudenti kien hemm nuqqas min-naħa tal-iskola fejn stqar li d-dipartiment stess irrikonoxxa dan u ddikjara li llum għandu ċertifikazzjoni uffiċjali li ma baqa' xejn dovut. Intant fid-dawl ta' aħbarijiet negattivi ma jifqu qatt fil-konfront tal-gvern, Bernard Grech stieden lill-Laburisti u n-Nazzjonalisti biex jingħaqdu ħalli jaħdmu għal ġid tal-pajjiż.